Ir-relazzjoni pożittiva li teżisti bejn Malta u l-Libja ser tkompli tissaħħaħ, hekk kif ġew identifikati bosta oqsma fis-settur tat-turiżmu li jwasslu għal aktar kollaborazzjoni bejn iż-żewġ naħat, kemm fuq livell ta' gvern kif ukoll mas-settur privat. Għal dan il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella waqt żjara li kellu mal-Ministru għat-Turiżmu Libjana Ikram Bash Imam fl-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS. Carmenu Vella qal li r-relazzjonijiet tajbin li jeżistu bejn iż-żewġ pajjiżi ser jgħinu lil-Libja tibni s-settur tat-turiżmu hekk kif il-Libja tinsab fażi li tiżviluppa u ssaħħa dan is-settur. Għalhekk Malta ser tkun qed tħarreġ lil persuni li jaħdmu fil-Ministeru u fl-Amministrazzjoni tat-Turiżmu Libjan. Illum hemm ħafna areas identifikajna bosta areas fejn iż-żewġ pajjiżi jistgħu jikkollaboraw flimkien. Hawnhekk qegħdin hawnhekk għaliex waħda mill-areas li identifikajna kienet l-area ta' training. It-taħriġ, qed nitkellmu fuq taħriġ f'diversi livelli ta' catering, livelli ta' management, livelli ta' planners. Iċ-ċermen tal-ITS Ernest Azzopardi spjega li l-Istitut tal-Istudji Turistiċi f'Għawdex se jservi bħala kampus għal dan it-taħriġ. Ernest Azzopardi żied jgħid li fost loqsma turistiċi li ser jitħarġu fihom hemm dawk tal-catering, tal-ippjanar u tal-immaniġġjar tat-turiżmu. Min-naħa tagħha il-Ministru għat-Turiżmu Libjan Ikram Bash fit-tielet jum ta' żjara ta' 4 ijiem f'pajjiżna qalet li l-Libja tilqa' kull kollaborazzjoni li għaddejja bejn iż-żewġ pajjiżi u li ser twassal biex il-Libja tikseb suċċess fil-qasam tat-turiżmu.